L-għodwa tajba lil kulħadd lilkom hawn preżenti u dawk li qegħdin jisimgħuna il-bogħod minn hawn permezz tal-mezzi tal-komunikazzjoni soċjali. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba tagħna u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu magħkom ilkoll. Ħuti biex inkunu denji u kun jistħoqilna niċċelebraw l-Ewkaristija ejjew nitolbu l-mulejjejna u jaħfrilna. Se noffri l-intenzjoni tal-Qudiesa għall-irjieħ tal-familji Troisi u de Menville. Illum hija ġurnata ferjali, jiġifieri m'hemmx qaddis. Għadna fi żmien ta' matul is-sena sa nhar is-Sibt. X'imbagħad jidħol żmien speċjali. U allura billi l-erba' u nistgħu sejjer nagħmel qudiesa ta' San Giuseppe biex nitolbu dan il-qaddis mod speċjali għall-familji tagħna. Inti triq li twassalna għand Alla il-Missier mulej ħnina. Inti l-verità li tmexxina lejn il-ġid Kristu ħnina. Inti lejna tal-qaddisin kollha fis-sema mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna b'nubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, inti għafdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsien ta' San Giuseppe. Għamel bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u salta fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. ħarġu swaba ta' qiegħ il-bniedem u bdew jiktbu. Qari mill-ktieb tal-profeta Daniel. F'dak iż-żmien is-Sultan Beldasser għamel ikla kbira lill-elf mill-kbarat tiegħu u quddiem dawn l-elf qabad jixrob l-inbit. Kif daq l-inbit Beldasser bagħat iġib it-tazzi tad-deheb u tal-fidda li missieru Nabucodonosor kien iġib mit-Tempju ta' Ġerusalemm biex minnhom jixrob is-Sultan u l-kbarat tiegħu, in-nisa tiegħu u l-kunkubini l-oħra li kellu. Imbagħad daħlu t-tazzi tad-deheb li kienu nġibu mis-santwarju ta' Alla f'Ġerusalemm. U minnhom xorob is-Sultan u kbaratu, in-nisa tiegħu u l-konkubini li kellu. Xorbu l-inbit u faħru l-allat tad-deheb, tal-fidda, tal-bronz u tal-ħadid, tal-injam u tal-ġebel. Minnu fih ħarġu swaba ta' qiegħ ta' bniedem u bdew jiktbu bis-swejt il-gandlier fuq il-ġir tal-ħajt tal-palazz tas-Sultan. Is-Sultan ra lied miftuħa iju tikteb. Imbagħad is-Sultan wiċċu tbiddel u ħsibijietu ħasduh. Il-ġogi ta' ġambejh inħallu u l-kubtejh bdew iħabbtu ma' xulxin. Imbagħad daħlu lil Daniel quddiem is-Sultan. Is-Sultan qabad jgħid lil Daniel: Inti hu Daniel minn ulied lit-turfnati ta' Ġuda, dawk li għandek fik l-Ispirtu tal-Allat u li fik instab dawl għaqal u werf li ma bħalu. Jiena smajt fuqek li inti tista' tagħti tifsir u tħoll problemi tqal. Issa, jekk tista' taqra kitba u tarrafni t-tifsira tagħha, inti tilbes il-porpra u kullana tad-deheb ma' għonqok tkun it-tielet fil-ħakma tas-Sultan. Imbagħad Daniel wieġeb u qal lis-Sultan: Ħajjibqgħu għalik ir-rigali tiegħek u d-doni tiegħek għatihom lil ħaddieħor.
Madana kollu il-kidba naqrajilu lis-sultan u nagħtih tifsira tagħha. Inti rid titolla fuq sit ismewit, ġabulek quddiemek it-tazzi tat-tempju tiegħu u minnu fih xrobt l-imbit int u l-kbarat tiegħek, in-nisa tiegħek, il-konkubini li għandek u faħħart l-allat tal-fidda u deb, tal-bronz, tal-ħadid u tal-ħatab li la jaraw, la jisimgħu u lanqas jarfu imma lill-Alla li fidejh tiżżab ħajtek u triqatek kollha inti ma tajtux ġieħ. Imbagħad minn qudiemu kien mibgħut tarf tajt u kidba, din inkidbet. U din hi l-kidba li nkidbet, Mene Teqel Persin. It-tifsira tal-kliem idin, Mene, Alla qatt il-jiem ta' saltnatek u temma, Teqel, inti żint fil-miżin u kont misjubni esm il-pis. Parsin, saltnatek maqsuma u matija lil-Medi u il-Persjani. Il-kelma tal-mulej. Assalmi responsorjali jinwieġbu, faħruh u għalluh fuq kollox għal dejjem. Birku xemx u qamar il-mulej flimkien. Birku kwikeb tas-seba il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej. Birku riħ kollha il-mulej. Birku nar u sħana il-mulej. Birku bart u ksieħ il-mulej. Inqumu bil-wifqa. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Ibqa' fidil sal-mewt jgħid il-mulej u jiena nagħtik il-kuruna tal-ħajja. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu jixħtu idejhom fuqkom u jippersegwitawkom, jagħtukom f'idejn il-mexxejja tas-sinagoga u jitfgħukom il-ħabs, jeħdukom quddiem slagħtin u gvernaturi minħabba f'ismi. Dan ikun jiswilkom biex tistgħu tagħtu xhieda. U żommu sewwa f'moħħkom toqgħodux taħsbu minn qabel kif se tiddefendu ruħkom għax jien nagħtikom kliem u għerf li kull min ikun kontra tagħkom ma jkunx jista' jaqaflu jew imerih. U jitradukom saħansitra il-ġenituri tagħkom u ħudkom u qrabatkom u ħbiebkom u lil xi ħud minnkom joqtluhom. U kulħadd isir jobgħodkom minħabba f'ismi. Imma xara waħda minn raskom ma tintilifx. Jekk tibqgħu sħaħ sal-aħħar issalvaw ħajjitkom. Il-kelma tal-mulej. Mena qegħdin naqraw siltiet f'dan l-aħħar jiem tal-ġimgħa, l-aħħar ġimgħa tas-sena tal-Knisja, tinsewx, qegħdin fl-aħħar ġranet tas-sena liturġika. Nhar il-Ħadd jibda ngħidu ħapi is-sena tajba nhar il-Ħadd, ngħidu s-sena tajba mela, is-sena liturġika tal-Knisja. L-ewwel Ħadd tal-Avvent. Mela dawn huma l-aħħar jiem tas-sena tal-Knisja.
għamilna l-Kristu Re, għadu għawn prezenti fostna l-ikona. Għadin issa f'dawn l-aħħar jiem l-Knisja qed tippreżentana siltiet mill-ktieb tal-profeta Daniel. Illum għandna storja li fija tagħlima qawwija ħafna. Qegħdin fi żmien qabel Kristu. Fiex tikkonsisti? Għandna sultan Beltasar ibn is-sultan Nabucodonosor għalkemm mhux preċejs imma ngħidu hekk ibnu illi dan fett illi jagħmel ikla, rajt mhix problema. Imma biex juri hekk kemm hu sinjur u kemm għandu saħħa u għax sultan jista' jagħmel li rejt, le ma tistax tagħmel li trejt, ma tistax tagħmel li trejt. Mhux billi sultan jew president, ma tistax. Ma tistax tikser il-liġi tal-Alla. Imma dan ħaseb, allura waqt li kien qiegħed jixrob jiekol, u għaw kelma hawnhekk, jixrob l-imbejt, sewwa l-imbejt. Ftakar b'xi ħaġa, għallhom il-qaddejja għallhom morru fit-teżor, ġibu it-tazzi tad-deheb, il-kalċijiet tad-deheb u tal-fidda. Li missieri snin qabel meta kien attakka u kisser il-belt ta' Ġerusalemm u kisser it-Tempju, seraq dawn l-affarijiet mit-Tempju ta' Ġerusalemm. Morru ġibuhom li, ħan ixrob minnhom. Xorobu in-nies ta' madwarhom waħda. Xorbu in-nisa li kellu, minn hawnhekk għandna daw l-aħmar, u xorbu l-konkubini, issa nfissrilkom. Ara tlieta, in-nisa tiegħu u l-konkubini, xorbu l-imbejt u ħankomplu nozzu l-isfel, ħankomplu nozzu. Kejf? Bit-tazzi fidejhom aħna ma jgħinux hekk, niġu darba jkun xi jikla jiena d-dar ma noqgħodx nagħmel hekk, waħda id-dar noqgħod nolli t-tazza xejn. Dawn ollew it-tazza tal-imbejt, il-kalċijiet, u bdew ifaħru, iżda titqgħod attent, bdew ifaħru l-allat plural tad-deheb u tal-fidda u tal-bronz u tal-ħadejt u tal-injam u tal-ġebel, l-allat foloz li aħna għandna bħafna bħalhom ħafna. Min għandu l-allat tad-deheb u min l-allat tal-bronz u min għandu l-allat tal-ħadejt sejrejn. Minnhom xekkel b'xi ħaġa dak huma allat foloz għalik. Mela dan huwa l-kuntest. Ikla, festa, nixorbu, Dineb dan is-sultan. Fejn dineb? Fejn kiser, fejn ipprofana l-liġi tal-Alla? Għandu x'jaqsam mat-tielet kmandament. Ħares il-ħdud u l-festi u dak kollu li hu marbut mat-Tempju. Il-liturġija tat-Tempju. Għaliex l-ewwel nuqqas hu dawk l-oġġetti ma kienux biex jixrob minnhom waqt l-ikla profana, dak kienu oġġetti biex jintużaw fil-liturġija qaddisa fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Fimtuni? Ħantikom eżempju. Jien għandi l-kalċi tiegħi tal-quddiesa, għandi l-kalċi tiegħi, personal tiegħi. Inqaddes bih kull filgħodu, niżżikħar mulej. Tiegħi. Jien ma nistax ngħid ħammur nġib il-kalċi għax qiegħed il-Knisja. Mill-Knisja u f'nofsinhar nixrob l-inbit minnu, inkun nagħmel gnowb. Tgħidli mhux tiegħek x'għandu x'jaqsam.
X'għandu x'aqsam? Dak il-kalċi trid tużah waqqax għalhekk magħmul u fekk is-sinjali qaddisa fuqu. Trid tużah waqt funzjoni qaddisa tal-liturġija. Mingħajr kemm huwa tiegħi ma nistax nieħdu d-dar u f'nofsinhar nfarra l-inbej ġo fejh sewwa u nixrob. Inkun nidneb. Nikser il-liġ nipprofana ħaġa qaddisa. Dan hekk għamel das-Sinjur Baltasar. Wieħed. Kompla nieżel l-isfel. Meta minn dawk il-kalċijiet, attenti ġan tagħlim interessanti ta' xorbu in-nisa tiegħu. Għalex kompla din għax kien qed jgħix ħaġa ħażina. U ma setax jgħid mhux billi sultan ikollu iktar minn mara waħda. Tinsewx meta l-Ġesu għamlu diffikultà għallhom imma fil-bidu Genesis chapter 1 u chapter 3 fil-bidu Alla raġel u mara ħalaqhom wieħed u waħda. M'hemmx lob mal-liġi ta' Alla. In-nisa tiegħu tieni dnob. U kompla jidneb għax barra n-nisa kellu dawk li jsejħulhom il-konkubini. U dawn il-bira kont qed nistudja kombinazzjoni din is-silta, kont qed nistudja. Dawn il-konkubini laqas kienu jkunu nisa Lut, nisa pagani. Mena dnub kompla jikbax minn dawk it-tazza qaddisa qegħdin jixorbu nies li ma jistħoqilhomx pagani. Imbagħad kif qedtilkom bdew ifaħħru l-Allat. L-Allat. Din hija l-ewwel parti. Imbagħad it-tieni parti. Minnu fih. Importanti dik il-kelma. Minnu fih. Ħarġu swaba ta' id ta' bniedem, is-swaba biss deru, imma swaba ta' lejt. U bdew jikdbu biswejt il-gandlier. Sa fuq din il-kelma gandlier li bira ħsibt ħafna studju fuqha. X'gandlier u dan? Ma kienx gandlier komuni, le. Probabilment, mhux 100%, imma aktarx hekk. Fit-tieni taqsima tat-Tempju ta' Ġerusalemm, f'kamra minnhom motti, kien hemm 3 oġġetti eżies. Kien hemm l-artal, ngħidu l-artal tal-inċens. Dak l-artal li kien qed idur miegħu Zakkarija waqt l-inċens. Kien hemm mejda b'12 ħobża, msejjaħ il-ħobż tal-preżenza, kien idum 8 ijiem u dan il-ħobż kienu jikluh il-qassisejn. U kien hemm dan gandlier, kandelabru, menorà bil-lugdej, b'7 frijej, il-numru 7. Dejjem jixelem ġew. U l-iskrittura tgħidilna billi kien oġġett ta' għażiż, kien ta' deheb ma' stizz. Ara x'kien dan il-gandlier. U bi probabilità qed ngħidilkom Nabukkodonosor meta sera it-tempju dan il-gandlier sabiħ ta' deheb ħadu miegħu Babilonja. U kien quddiem Baltasar u din is-swaba deru jiktbu ara daqsxejn kemm hawn dettalji sbieħ jaxxewk huma sbieħ dawn id-dettalji fl-iskrittura. Dan il-gandlier għaddejs. U l-kummentarji jgħidulna li dak is-swaba x'kiteb is-sultan aktarx lis-sultan biss rahom, is-sultan ra għalejt u biss. Għax kien il-kap, u kien il-prinċep, u kien il-ħatej ta' dak id-dnubet kollha, u biss. Wow, tit affarijiet serji ta' wiċċu tbiddel.
ħsibijietu ħasduh. Il-ġogi ta' ġembejh inħallu, issa dan ma nafx jien inħallu. Irkub tejħ bdew ħabtu ma' xulxin bil-biżel qabdu. Ara daqsxejn. Fil-li topp, fil-li fuq. U r-rota daret. Ħalli nikkonkludi to. Imbagħad bat għal Daniel qallu ejja hawnhekk għandna l-inkwiet to. 3 kelmiet bl-Aramajk. Menel, tekel u parsim. Inti ġejt imqiegħed fuq il-miżjien, instabt li kont ħafif, ma kellikx merti, il-merti li għamilt irmajthom sewwa u paras tifret dejjem il-kelma farizim, il-farizim, parasim, il-mifrudin, mela inti ħadd infired ħajjifrduk għax il-lejla stess. Ara inti żint, ara kelma din kif naħseb jien to. Tekel, biproprjament teqel, T-Q-L, teqel. Aħna bil-Malti m'għandniex teqel, taqal, toqol, ara kemm noqorbu lejn il-lingwa ta' Ġesu aħna ta' il-lingwa Maltija, teqel, toqol, poġġek fuq il-miżien, teqel, mobbi, eħles mill-li għandek, mid-dnubet l-għandek. Eħles minnhom. U paras, parasim, farizim. Il-farizim kienu żnies separati. To divide. Saltnatek ħad tiġi maqsuma. Ħad titlef is-saltna. Xa nitalmu ħuti leġis nitalmu illi mal-affarijiet għaddisa ma nilagħbux. Il-postijiet sagri tagħna hawn ġew postijiet li jixir ilhom it-tifħir, il-glorja, ir-rispett, kif nidħlu li bsejn, bħalissa qegħdin fix-xitwa, meta tisħon id-dinja ma jixraqx li tidħol hawn ġew b'ċerti jilbies. Hawnhekk post għaddis. Dak li nitalmu, u nitalmu t-tieni tagħlima li f'mument jew ieħor ta' ħajjitna bħal dan is-sultan kollha kemm aħna rridu nwieġbu għall-mejjel tagħna bil-wifqa. Dan iż-żmien qasir għandna l-Alla dejjem preżenti fil-moħħ tagħna sabiex il-Knisja tara fiġġarrab il-persekuzzjonijiet. Nitolbu ismana sabiex li lien mill-ġrajiet koroħ tal-ħajja niftakru li hemm il-premju jistennina. Nitolbu għad il-mistieħ dejjem il-qaddej tiegħek il-benefatturi u dawk li hemm fil-purgatorju jistennew it-talb tagħna. Nitolbu għall-familji tagħna, għall-ħaddiema u għall-moribondi biex għat-talbu l-għajnuna ta' San Giuseppe jaqalgħu minn għandek dak li jeħtieġu. Nitolbu dawn it-talbiet mulej jinresquhom permezz ta' ommok u Ommna Marija int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox
nitolbuk mulej biex bħalma San Giuseppe bit-talb il-qima edha l-ibnek il-waħdini imwielet minn Marija Verġni, hekk ukoll aħna naqduk b'qalb safja bi Kristu Sidna il-mulej magħkom nerfaw qlubna l-fuq nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna sewwa xira ta' sew mulej Mister Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħaj fit-tifkira ta' San Giuseppe ir-raġel ġust li jintajtu b'għarusa il-Verġni Marija, Alla, il-qaddej fidilu għaqli li jint qedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares il-libnek il-waħdini Ġesu Kristu Sidna. Beħifar il-kobor tiegħek l-anġli imuk id-dominazzjonijiet jitredu qudiemek is-setat il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema flimkien ma' tagħhom ilqa' nitolbu it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek Qaddis mulej Alla ismewwiet Osanna fl-ewwel imbierek l-inġel. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati bħal-ħobs radd il-ħaj qasam tal-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Hekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġa' raddi l-ħajl tal-dixxipli u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi jinħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna b'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljuni 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdi bit-tama tal-qawmien. Ftakar fl-intenzjoni tal-familji Trojisi u Deneville. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzom Alla Marija u r-raġel tagħha San Giuseppe mal-Apostlu l-Qaddisin kollha ma' San Ġorġ Preka li jgħixu l-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja għamel li magħhom minn faħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew inkomplu nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna missierna. Tiġi saltata u kun li tagħti kif is-sema ħobżna ta' kuljum matina aħfrinna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina la ddaħħalniex tiġri. Ħalisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija sliem u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix bis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn il-paċi. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja jen aħna mistiedna għal din l-ikla ta' dan il-ħaruf. Ma jistoqlix tgħid. Iżda għid kelma. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, waħfirli. O Ġesu, Ewkaristija kun inti l-ferħ u lena tal-qad nitolbu bil-ferħ ta' din it-tifkira li qegħdin nagħmlu fġieħ San Giuseppe. Tmajtna mulej bl-ikel tal-mejda tas-sema. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina id-doni li kollok tiba jogħġbok tagħtina bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom u ħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Slim għalik Marija bi grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
u nbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mniel mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u nbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija bi grazzi mniel mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa nbierek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem il-ġurnata tajba.